Id-Damma ta' De Soldanis hi dizzjonarju enċiklopediku, xogħol li nbeda fis-seklu 18, iżda li kien biss ftit ta' snin ilu li mara l-istampar. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Dr. Olvin Vella sabiex jiskopri aktar dwar dan id-dizzjonarju. Gianfrancesca Ġus De Soldanis kien Awċi mir-Rabat, kien raġel għaref, kellu biblioteka kbira u kien iħossu qed jgħix f'iżolament fi gżirtu u kien jinfex jibgħat itri lil korrispondenti internazzjonali, kien jikteb Palermo, Pariġi, Venezia, Ruma, Firenze. Kien iħobb lill-Artuelidu Għawdex u kiteb l-istorja tagħha. Fuq kollox kien iħobb il-lingwa u kiteb grammatika għal waħda tnejn, dizzjonarju kbir ħafna u wkoll ġabra tal-qwiel. Id-Damma hija id-dizzjonarju tal-kliem Malti miġbur minn fomm in-nies għax il-Malti fi żmien De Soldanis ma kienx il-sem miktub. Id-Damma hija dizzjonarju kbir, twil ħafna, maqsum f'4 volumi. Il-kelma Damma tfisser ġabra u ġabar il-kliem għax kien jibża li ma' żmien il-Malti qed jintilef u kull kelma għad tmut. Allura rrid jiddokumenta kollox biex ma jintilef xejn. Qatt ma ġie ppubblikat għax kulħadd kien jaqta' qalbu li jidħol għal biċċa xogħol bħal di. L-ewwel volum fih 900 faċċata u daħlu għalija żewġ studenti tfajliet tad-Dipartiment tal-Malti, Rosabel Karabott u Joanne Trevisan, li ħabirku biex il-estuħ, it-traskrivew b'mod fidil ħafna, jiġifieri meta taqra xogħolhom tkun qed taqra dak li ta' bilħaq rid jikteb Ġus De Soldanis u pubblikajnieh bis-saħħa ta' tant ħbieb Awċin. Kienet opra li tatna sodisfazzjon naħdmu flimkien. Id-Dipartiment tal-Malti tal-Università ingħaqad mal-Biblioteka Nazzjonali, ma' Heritage Malta u mal-Ministeru ta' Għawdex u anki maċ-ċentru ta' riċerka tal-Università. U l-kol flimkien ħriġna dan il-kapolavur li kien ilu jistenna l-pubblikazzjoni 250 sena. Id-Damma għalkemm hija dizzjonarju speċjali. Fin-nuqqas ta' gazzetti, id-Damma għandha elementi li sibhom fil-gazzetta. Pereżempju, x'kien qed jiġri dik il-ħabta, l-aħbarijiet li il-Kaless daħal f'Għawdex fl-1757, meta qed jirrakkonta fuq ix-Xewkija u jgħid li parti minn ġnien ġarbet ħsarat kbar minħabba rriefnu. Jew nkella meta jitkellem fuq l-irdum u jgħidlek mat-tali irdum għatem fdal fuq il-blat ta' bastiment li tfarrak miegħu. De Soldanis kien jikteb ħafna tarif li normalment ma nsibuħx f'dizzjonarju. Il-kelma mnarja jgħidlek illi ħafna Maltin kienu jitilgħu lejlet l-Mnarja ir-Rabat u wara l-quddisa tal-Imdina jibqgħu sejrin il-buskett u hemmhekk jagħmlu l-piknik. U hemmhekk jisimgħu l-għana. U hemmhekk jilagħbu. U min irid jara dan kollu? Ikompli De Soldanis fid-Damma jista' jara t-tila ta' Favre. U għax kien Awċi ikompli jżid. L-Imnarja niċċelebraw Għawdex ukoll. In-nadur hemm il-buskett u jagħmlu tliela ta' żwiemel u sebaħ u dalab. Id-Damma ħadet 9 snin biex tiġi pubblikata għax wara x-xogħol ta' Joanne Trevisan u Rosabel Karabott fi traskrizzjoni, Rosabel bdiet tirrevidija u dan huwa xogħol illi jieħu ħafna żmien. Id-diffikultajiet konna ħallhom għall-aħħar u konna nitkissru magħhom. Kien hemm ukoll ħafna xogħol sakemm niġu għall-proċess tal-istampar. Imma ħadna piċir ħafna naħdmuha għax konna ħafna nies.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.